Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo ammetta li mhux kuntent bir-riżultati tal-MedSek dawk tal-O-Levels u l-A-Levels kif stenna ħafna ħjar. Dan qalet il-Gazzetta l-Orizzont wara li Bartolo tal-kummenti dwar ir-reazzjoni tiegħu fuq ir-riżultati li ħarġu fl-aħħar jiem. Evarist Bartolo stqarr mal-istess ġurnal li hemm il-ħtieġa għal aktar ħidma biex jinkisbu r-riżultati aħjar. Fid-dawda dan kollu l-Partit Nazzjonalista ftit wara li ħarġu r-riżultati tal-MedSek mill-ewwel permess ta' stqarrija qal li jinnota li minn 4255 tifla u tifel imwelldin fl-2000 u fl-2001 u li għallura din is-sena laħqu l-età taċ-ċertifikat tal-MedSek 972 kisbu dan iċ-ċertifikat fis-sessjoni ta' Mejju, jiġifieri 23%. Dan huwa tnaqqis fuq l-istess numru ta' perċentaġġ tas-sena l-oħra f'dan l-istadju meta f'Mejju tas-sena l-oħra kienu kisbu ċertifikat tal-MedSek 1123 student u studenta, jiġifieri 26% tal-4308 itfal li twildu fl-1999. Il-Partit Nazzjonalista sitt jinnota wkoll li kien hemm tnaqqis żgħir fuq is-sena l-oħra fl-ammont u l-perċentaġġ ta' studenti ta' 16-il sena li ċabu l-kwalifiki tas-sekk meħtieġa biex ikomplu s-sixth form. Għalkemm it-tnaqqis kien żgħir wieħed kien jistenna titjib mhux tnaqqis, speċjalment meta f'pajjiżna huma madwar nofs biss l-istudenti ta' 16-il sena li jiksbu biżejjed eżamijiet tas-sekk ħalli jkomplu s-sixth form. Il-Partit Nazzjonalista sitt jinnota wkoll id-differenza kbira li hemm fis-suċċess fl-eżamijiet tas-sekk u tal-MedSek bejn it-tfajliet u l-ġuventur. Jinnota wkoll il-waqa' kbira li qed isseħħ fit-teħid tal-lingwi fil-livell tas-sekk. Il-Partit Nazzjonalista ħeġġeġ li l-Gvern u l-awtoritajiet edukattivi jagħmlu aktar biex ferm iżjed studenti tal-età ta' 18-il sena jiksbu ċertifikat tal-MedSek u dan b'ħidma akbar sa mis-sessjoni ta' xarejn oħra. L-istess, kif ħeġġeġ l-awtoritajiet, jaħdmu ħalli aktar studenti ta' 16-il sena jistaw ikomplu sixth form u jitalmu il-lingwi tant meħtieġa f'pajjiż miftuħ fuq l-Ewropa u d-dinja.